Tul il-lejl ta' bejn il-Ġimgħa u s-Sibt Infrastructure Malta bdiet qiegħed l-ewwel żewġ strutturi tal-ħadid li se jiffurmaw il-gverta ta' 105 metri tal-Pont il-ġdid għall-mixi u r-roti li qed jinbena fil-Blata L-Bajda. Dan se jqgħad flimkien il-Ħamrun, il-Marsa u l-Furjana b'investiment ta' madwar 2 miljun euro. Ix-xogħol biex jinġarru strutturi ta' 23 metru li jiżnu 16 tunella tal-waħda kompla għaddej fl-għodwa tas-Sibt sakemm l-istrutturi kienu mwaħħlin fuq il-pilastri tal-konkos ta' dan il-pont. It-tlet partijiet l-oħra tal-gverta li se jiffurmaw din l-istruttura se jittieħdu fil-post f'ħidma simili mal-lejl fil-ġimgħat li ġejjin. Dan il-pont il-ġdid se jaqsam minn fuq triq San Ġorġ Preka biex jaqqa' triq il-kbira San Giuseppe fil-Ħamrun ma' Spencer Hill u l-inħawi tal-Menqa fil-Marsa, kif ukoll it-terminals tal-vapuri tal-passiġġieri u l-park and ride tal-Furjana. B'hekk dawk li jimxu jew jużaw ir-rota se jkollhom aċċess iktar sigur min-naħa l-oħra ta' din it-triq arterjali u jitneħħa l-bżonn tal-Pelican Lights li hemm bħalissa. Il-pont se jħloq ukoll l-aċċess dirett għal 5 waqfiet tal-karozzi tal-linja li hemm fl-inħawi u se jagħmel aktar faċli għal passiġġieri li jkunu jridu jibdlu l-karozzi tal-linja biex jivvjaġġaw minnu lejn diversi lokalitajiet fin-nofsinhar tal-pajjiż. L-istruttura se jkollha rampi baxxi biex iċ-ċiklisti u dak li jivvjaġġaw bil-mixi jaqsmu min-naħa ta' triq il-kbira San Giuseppe fil-Ħamrun lejn in-naħa l-oħra ta' triq fil-Marsa jew bil-kontra. Ix-xogħlijiet fuq il-gverta tal-ħadid ta' dan il-pont bdew is-sena l-oħra. Fl-istess waqt fuq is-sitt tal-proġett bdew ukoll ix-xogħlijiet biex 21 pilastru tal-konkos u l-azzar jitniżlu diversi solari taħt l-art bħala pedamenti għall-istruttura tal-pont. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.